L-akbar problema f'Għawdex bħalissa hi l-bidla fit-tessut tal-popolazzjoni. Hekk qal id-Deputat Nazzjonalista Chris Sajt fejn fil-Parlament fakkar li l-akbar problema qed jaffaċċja Għawdex u l-mod qawwi kif qed jinbidel it-tessut tal-popolazzjoni fil-Gżira Għawdxija. Dan għaliex ammont qawwi ta' żgħażagħ Għawdxin qed imorru jgħixu f'Malta minħabba x-xogħol u anke għaliex il-pagi f'Għawdex huma ħafna inqas minn Malta. Chris Sajt qal li dan hu budget riċiklat li fih il-proġetti jibqgħu ma jitwettqux jew ma jidhrux iktar minn hekk m'hemm xejn dwar kif se jkunu indirizzati l-problemi reali ta' Għawdex. Min-naħa l-oħra d-Deputat Nazzjonalista Kevin Kutajjar qal li minflok saħħaħ il-konnettività bejn Malta u Għawdex, il-Gvern Laburista kabbar dawn il-problemi u wettaq l-ebda proġett ġdid. Kevin Kutajjar qal li f'7 snin ma twettaqx proġett wieħed fejn tidħol il-konnettività għaliex il-Gvern mhux itija l-prijorità neċessarja. Finalment, id-Deputat il-ġdid Nazzjonalista Joe Ellis qal li l-uniku attività ekonomika f'Għawdex hi l-bini u appella biex isir master plan dwar l-iżvilupp f'Għawdex. Ellis insista li jeħtieġ li Għawdex ma jispiċċax biss post tal-anzjani iżda li żgħażagħ jibqgħu jgħixu fih. Inċidentalment, l-ewwel diskors ta' Joe Ellis fil-Parlament wasal waqt din id-diskussjoni dwar Għawdex, l-istess kif kien ġara f'Diċembru tal-1998 meta Frederick Azzopardi kien għamel l-ewwel diskors tiegħu waqt id-dibattitu dwar il-budget għal Għawdex.